Reaġġodda, allura aħna rridu nqogħdu attenti li jkollna nies li dejjem ikollu jkunu disposti li jġibu reaġġodda. Dik hija t-teorija tiegħi li naqsam ma' President u mal-administration tal-MFA naħseb illi jekk naġlu nagħmlu ħażin ma nistgħux noqogħdu isma' nagħtu kuntratti fittu lill-coaches tagħna, però naraw illi huma wkoll jimpruvjaw magħna fl-istess ħin, fl-istess ħin huma qegħdin hemmhekk biex ukoll huma jagħmlu improvement magħna flimkien. U dak l-improvement kollu f'daqqa nagħmluh għall-futbol Malti kollu għat-tfal li konna jiġu fiċ-ċentru tagħna. Jiena qatt ma qalli mhux ħanġeddu, iżjed Sandro. Agreed, assumi. Agreed. Ma naqdux nibnidew ikollu kuntratt ta' ħames snin, pereżempju, kawx aħjar dik sentejn hekk hemm żonn 10 snin, imma every two years iġġedded mill-ittieħ long term, għax nemmen il-li that will lead to complacency. Il-fil tiegħi ma nafx jekk hux bħal fil ta' nies, imma fil li f'daqqa waħda l-soldano għamini l-iktar persona importanti, l-iktar l-aħjar coach fi xena Ewropea fil-youth development. Tussa f'daqqa waħda sma' ejja nħarsu da' xej xem available. Le, ta' għandek xoddim, soldano ma minnifx, soldano għandu r-rol tiegħu xilab u għaparti minn setup ikbar, ija. Jow t-tizzomu dependenti biex dejja jgħamil aħjar performance. Għana għed investu liżiet fi s-sistema, sistema li għed nieħdu aħjar tfal, għadna kif għamilna tan 99, u għedna raw issa, aħna bażikament naħsbu illi għal-futur tagħna rridu naqilbu il-piramid naqilbuh. Fej qabel konna nofqu kollox fuq it-timijiet nazzjonali l-kbar, aħna nħossu illi ninvestu fiż-żgħar. Għandna 99 issa li Robert qalli li għandna fl-opinjoni tiegħu tfal tajbin daqs il-98 u aħna 98 għażil nieħar stibna li kellna grupp ta' tfal tajbin ħafna li fil-fatt huma. Robert jaħseb il-99, allura issa qed toħloq issa din hija l-domanda tagħna, nifilħu ta' qali li dak li għamilna ma' 98 inkompluh minn 99 u bit-2000. Irridu naslu f'din il-din hija ċ-challenge tagħna. Soldano parti minn sistema ikbar hemm sport psychologist li tilab dana l-physical fitness, hemm l-assistant coaches Maltin, għana li għahna coaches tajbin ħafna Maltin, però m'għandhomx dik l-esperjenza sfortunatament meta tiġi għall-lobit internazzjonali, xejn ma jdini jżed pjaċir personalment li naslu fi stat li konna coaches Maltin għax ikunu Maltin tagħna laħqu livell tajb ħafna mhux f'Malta biss u di rridu nifhmu aħna ħanilagħbu f'livell internazzjonali. Qegħdin nilagħbu f'leagues fejn il-logħba hija differenti. U għalhekk aħna ħafna drabi konna nġibu il-coaches barranin għax naħsbu illi bl-esperjenza tagħhom ta' futbol barrani jistgħu ituna dik ix-shortcut għas-suċċess. Dik stessa fuq li l-President fuq li tkellimna fuq il-players iż-żgħażagħ li jridu jkunu l-coaches li kollhom il-kuraġġ li jieħdu deċiżjoni biex jabu żgħażagħ, irid ikun hemm ukoll qed ngħidu. Irid ikun hemm il-kuraġġ ukoll mill-amministrazzjoni li tinvesti anke fil-coaches Maltin, għax naħseb li kemm l-amministrazzjoni tal-klabs illum u kemm l-amministrazzjoni tal-MFA. M'għandix dik il-kuraġġ forsi li tinvesti fil-coaches Maltin, fil-fatt qed naraw li ħafna timijiet lokali qed imorru għall-coaches barranin, qed naraw is-setup tat-tim nazzjonali il-key persons, il-coach nazzjonali u min qed imexxi żgħażagħ ukoll huwa barrani, jiġifieri naħseb li ukoll għandu jsir proġett biex għandu jwassal biex eventualment il-coach tat-tim nazzjonali, il-coach tal-under 21, il-coach tal-under 19, il-head coach taż-żgħażagħ, kemm tal-MFA, kemm tat-timijiet Maltin, il-maġġor part għandhom ikunu Maltin fl-opinjoni tiegħi. M'għandhomx esperjenza bi rispett ħajja. Ma l-esperjenza l-esperjenza tiġġib li għandna coach Maltin li kien coach barra minn Malta? Le, ma tittesponihom. Tittesponihom fej? Malta? ċimkienet jibda, ma? Iva, ma, jien intiħġob barra minn Malta, coach Malti? Le, le, naħseb li din il-problema li għanna. Għanna coach Malti li kellu kontrat barra minn Malta u coacha barra minn Malta. Jista' jkun il-kas li forsi anke l-amministrazzjoni kif tipprova tillonċja plejer żgħażagħ jilagħbu barra minn Malta, għandha forsi tipprova tibda tagħmel xi arranġamenti li coaches Maltin imorru jikoċa anke f'pożizzjoni ta' assistenti. Iva, jista'. U ta' dak ġifieri nistgħu l-qudiem li ultimit li l-punti huwa li coaches Maltin li għandhom interess. U kellek tajt il-lum? Mannix. Mannix. Ma rridu naslu għalija u kol. Għanna biex nkunu għadna kollox, il-coaches kolla li għanna fil-ċentru tekniku, u ma kolla kwalifikati sew. Ħafna ex-players li labu l-lobiet internazjonali 60-70 loba. U kol ma jisir fil-ċentru tekniku, jġifiri ma jeddeġedieħx il-head coach ta' dik li għamma. Aħna nintaqaw darba kull 15 u 3 ġimgħat u nagħmlu l-planet tagħna, nagħmlu training sessions, naraw il-players minn huma, naraw min ħajibqa', naraw minn players li jistgħu ma jibqgħux hemmhekk.
ġifiri, mux just a coach jaqbat u jajdan il-tim tijaj uħadu, ma jem ħafna planning u jisir around fl-office u around the table planning u sports analyst li naraw il-lobit u koll taħna ġifiri. Xoħal mux ġast għandek coach mar għazal il-player ġabu ta' għali u għala u għamilek u ġifiri kull ma jisiri tjaddi minn speċi minn qabel minn l-office tijaj fejn niddiskutu kol inku ħagġa. Għalek kħahna edin emmek biex nikbru fl-imkien. Fina salbira, vajkenet, salbira kellimt ma nidem li għu responsabli fuq il-coaching, coach education tal-UEFA għarġaj tatlu. Kemmu possibli namlu coach professional pro license Malta? Għalli diffat li ma tkomx professional league, u diffiċli ħafna. Ma dik qed tinstabet is-soluzzjoni. Kif instabet? Il-coaches Maltin uħut minnhom meta imorru. Iva naf, naf. Li aħna demment nibqgħu Malta m'għandniex professional league. M'għandniex tim professjonali wieħed u dik qiegħed taħdem kontrina. Biex tiġi Malta tagħmel league ta' professional license għal-coaches meta aħna m'għandniex professional league. Mela għandna break għażel mid-diskussjoni biex ħanna ħorġu l-promozzjoni dwar it-tazza d-dinja f'servizz dwar l-Awstralja llum immedjatament kif jispiċċa servizz tistgħu ċemplu, servizz għażir ta' minuta u nofs, iċċemplu titlu biċ-ċans li terbħu il-ballun il-matchball official matchball li se jintlabu bih il-lobit kollha tat-tazza tad-dinja tas-sena 2014 il-Brazuka nfakkarkom ukoll il-lobit kollha l-64 logħba se xandru live fuq l-istazzjoni tal-PBS fuq TVM u TVM2. Din ir-rokna imġuba lilkom minn Atlas Insurance. Gold is a symbol of sporting success. Its chemical symbol is AU. Australia's golden generation of 2006 may have lost its luster, but their current stars eventually found the Midas touch in qualifying. Australia's first steps on their qualifying path were uncertain. They opened the second round in miserable fashion, failing to beat both Japan and Oman at home. And in between those matches, they lost in Jordan. Those results meant that the return fixture against Japan took on added significance. Although Australia led in the 90th minute, the 1-1 draw suited both teams. Revenge in the home match with Jordan followed, leaving the Australians on the cusp of qualification when they played their final game of the campaign against Iraq. After an hour, the match was still scoreless. Having secured a place at the FIFA World Cup, the squad made an early visit to Brazil in September to play the hosts in a friendly. A 6-0 reverse was followed by a similar result in Paris and led to criticism of their German coach Holger Osiak. By the time the team visited London for another friendly, the task of leading the Australian squad had been given to Ange Postecoglou, who had been successful in Australia's A-League. Fans of the Socceroos will have to travel over 8,000 miles to make their conclusions. The first goal that they saw Australia score at the FIFA World Cup was in 1974 by Colin Curran, into his own net. Both their high and low lights probably came in 2006. Three goals in the last 6 minutes overturned a deficit against Japan to help the Australians qualify for the round of 16. Where they had their hopes dashed in the 5th minute of added time by Francesco Totti's penalty for Italy. And the Australian supporters' favourite chant is Aussie, Aussie, Aussie! Oi, oi, oi! Only fans of the hosts and the USA have bought more tickets for the FIFA World Cup than the Australians. Over 40,000 will travel, despite the difficulty of their team's group. Din ir-rokna imġuba lilkom minn Atlas Insurance. Mela, grazzi tal-ibqajtu magħna, naraw minn għandna fuq linja li ċempilt inti biex tipparteċipa fil-kompetizzjoni tal-Atlas. Hello, minn għandna fuq linja. Hello, is-sera tat-tajba, minn għandna fuq linja. Iva, ma smajtekx x'ismek hekk joġbok? Adrian Sammut. Adrian Sammut. U x'hekk? Ija. Minn fejn inti Adrian hekk joġbok? Mill-Mosta. Mill-Mosta, Adrian, mela. Ħansasek domanda sempliċi. U jekk taqta' il-ballun il-matchball l-aħħar wieħed f'din is-sensiela available li għandna xillum l-aħħar programm ikun tiegħek. Mela, għajdli il-laqam dak u l-ballun li ħad erbaħ inti jekk tirrispondi tajb, għajdli il-laqam jew kif isibuhom it-tim nazzjonali Awstraljan. Il-laqam. Jgħidu bl-Ingliż.
il-kelma. Ozi? Le, għandik ċans ieħor, għandik ċans ieħor. X'i sejħulhom tim nazzjonali Awstraljan? Jgħidulhom xi ħaġa partikolari. Tim nazzjonali tal-Awstralja. Dispjaċini, se jkolli ndaħħal telefonat oħra. Skużani u grazzi strata tajba. Mela, jidher li għandna telefonat oħra, hello minn għandna fuq linja. Għandna xi ħadd fuq linja? Mela, fakkarkom il-logħba kollha tat-tazza dinja l-64 logħba live fuq l-istazzjoni tal-PBS l-ewwel logħba fit-12 ta' Ġunju, Brażil kontra l-Kroazzja, programmi wkoll imdawrin mal-iskedda tal-PBS se nkunu magħkom fuq TVM u anki fuq TVM2 kuljum kull match day u anki meta ma jkunx hemm il-logħob, ġifieri fir-rest days fil-5 neqsin kwart, u mbagħad programm wara u qabel kull partita inkluż qabel il-partita ta' nofs il-lejl. Hello, minn għandna fuq linja. Hello, Kevin. Kevin, xkun jomek joġbuk minn fejn inti? Vella. Kevin, tismani? Ija, ija. Xkun jomek joġbuk? Vella. Kevin, vella, mela. Xiejdulom il-tim nazzjonali Awstraljan? Tal-Kangaroon. Kważi jemmijat, ma profa għada ftit, ma ta' nħoċ naf l-ħadda tkun da' xej diffiċ li di. Emmeda, l-lu, ta' ma fl-axħar. Ejja, jemmijat. Soccer? Tal-Kangaroo, le, dispjaċini, laqqas, mela, ndaħlu l-axħar telefonata, fil-kas il-ballun nieħdu jiena tal-axħar. Se jsir il-ħin, għal naf x'hekk għandix telefonata oħra. Hello, minn għandna fuq linja. Dal-waqda kull ballun se terbħu, min jaqta. Ejja, faċli ħafna din jekk tidħlu Wikipedia bħalissa u Google ma la jsibu għal nickname of Australian National Team of Football. Tlaqna, hello, minn għandna fuq linja, tal-axħar. Għanna xħat fuq linja, dal-waqt. Mela, fakkarkom ukoll illi dal-waqt se nagħmlu telefonata ma' Jesmond Musu li huwa uffiċjal ta' San Juan tat-tim tal-futsal miegħu wkoll se niddiskutu l-inċidenti nqalgħu fejn għandna wkoll il-filmati. Min għandna fuq linja? Hello, Noel Patch. Noel Patch, x'i jgħidulhom it-tim nazzjonali tal-Awstralja? Ozzi. Le, la ozi, as Sandro, as kontrattak. Ej, għandek ċans ieħor, tal-axħar. Ta' fan tisifin, fil-kas għoddu għat-tifel il-lejl, l-ballun. Tal-axħar, ejja. Laqqa sem. Da' si, grazzi ħafna, mela, skużani? Sokkerus. Proċess, sokkerus. Issa għana għiex namlu. Nieħdu untu il-puttinu biex jużawx għal-maratona. Grid 100%. Ribek? Nifferma kollega maħna. Nifferma kollega maħna. Ot, jammin naħta kontrattak. Balluni niswa 130 euro li kienu maħkom rebbaħna, l-lum kienet 13 il-ballun, rebbaħna 12 il-ballun matu l-essenzila. Dal ballun se jibqawek, nifferma u xissa jifferma u koll anki il-prezident l-MFA u nirregalaw u koll il-puttinu kers. Mela, nishtiq li ma nadduċ għal-break immedjatament. Imma namel l-axħar zoċ mis-soqsijiet, Robert Gatt fuq il-tim nazjonali in ġenerali issa. Umbat ndaħlu telefonata ma' Jesmond Musu fuq il-futsal. Ndimita nistgħu ndaħlu telefonata ma' Jesmond Musu. Nixtieq ukoll update dwar it-tim nazzjonali Malti naf li bdejtu għajtu l-plejers għajtu madwar 25-27 plejer invista wkoll tal-friendly li għandna mal-ġibilta li se tintlaq fil-Portugal. L-aħħar updates x'istatin dwar il-Nazzjonal A, Robert. Dwar il-Nazzjonal coach għajat 27 plejer. Kenna xi ma jgħidx li kenna xi sorpriżu x'hekk? Le, hemm xi plejer li ma jistax ħabba xogħol u ieħor qiegħed imsiefer bħalissa. Il-bqija kollha attendew għat training, l-bieraħ kienet l-ewwel session fil-għodu, kienet session ta' introduzzjoni biss ma kien fejn xi xejn speċjali nibdew is-sessions propja għadha fil-għodu nhar it-tnejn. Unkomplu għanna ġimgħa biex imbagħad il-ġimgħa d-dela sejri nilagħbu ewwel kontra Ġibilta fil-Portugal. Dawn irbħulhom suppostu x'hekk? Ma tax tarbħulhom għax għandu l-ewwel net għandna preparazzjoni qasira ħafna u t-tieni net u dan tim inkonjitu għaliex qasbatulna inna xahar nofs nitolbu għam biex jibatulna DVDs tal-lobit labu ma' Slovakkja labu ma' l-Fejro Islands, jiġifieri kellhom riżultati tajbin fejn rebħu wkoll mhux tim
اللوم موهات انترناشنال فوتبول ساتي سير اما كنا ربحو اصحنا لنا ما يجوا ويربحونا يوم مرة ويربحونا يزي نخسب لكتر حاجة اللي هذا كونترينا دي الدربة اللي ما عندناش preparazione عندنا preparazione أسيرة ما هو شرطة مش اللوبة ديالي اللي انت تبلديها في السنس تبلديها في تفورج الالمنت التوك ما من الالمنت فيزيكو مسا تتسيا البلايرز السا في تميم الاستاجون اسو البرزنت الاخر ابديت دوار الرلاتيوني مع الكلابز والفتاين مع الكلابز انفست استا قبل ما نرجون بدو بالراش فينالي اوسو سبتمبر متى يبدا كل هات سبتمبر اوفيامنت نبداو الكواليفايرز سخينا فينا عنا اجريمنت ما نفش يستنديش الاجريمنت اللي عنا يستندي سالحادة دي السنة ناسر الاجريمنت اللي كان ديجا صار الاجريمنت اللي احنا هنزومو ميو البوليسي تاعنا هتكون ديك لي احنا سا يدرلنا اللي عملنا داك كله اللي نستو باش نكومو الكلابز زمينا بريودو في احنا البريباراتيوني تاع الناشنال تيم تتسير يك شي كلاب ما يريش يبات البلاير سيو يو شي بلايرز ما يريدوش يلعبوا مع الناشنال تيم نلعبوا بلايرز اخرين però irridu nbidlu dil-mentalità attitudni antika il-national team fl-opinjoni tiegħi huwa għan li kulħadd kull plejer għandu jiġilet għalih jiena nixtieq relazzjoni tajba ħafna mal-klabs għalhekk poġġejna bil-qiegħda u għalhekk għamilna ċerti agreements u nippretendi li kif l-MFA qiegħda toneri dawk l-agreements. Jiena ħankun onest miegħek Sandro, jiena naħseb illi l-preparazzjoni tat-timijiet nazzjonali naħseb jien. Naħseb li ħammorru daqsxejn lura biex ngħidlek il-verità. Però ma rridx inkun kif bdiet issa. Iva, iva, għax fl-opinjoni tiegħi, unfortunately, il-klabs ma jistgħu qatt jagħtu dik il-preparazzjoni nistgħu nagħtu aħna għax m'għandhomx il-faċilitajiet. Però biex ma noħolqux problemi mal-klabs għadilhom isma. Mela inwaqtu skema tridu. Ekku. Namlu dak li għamlu barra minn Malta, però konċedejna ftit ġranet oħrajn għax jidi li barra minn Malta forsi għandhom tliet erba' tiem u aħna qed nieħdu forsi sitta jew seba' biex għalmenu dak li tlifna fost il-ġimgħa. Jien personalment nawgara li forsi I'm wrong, jiena nibża il-preparazzjoni tat-tim nazzjonali tagħna nibża illi jista' jkun ħadd mur lura, jista' jkun m'għandix raġun ukoll, jista' jkun l-affarijiet illi l-klabs jagħmlu l-klabs fil-preparazzjoni tagħhom ikun tajb daqsa l-MFA u allura m'għandix inbagħtu biex ngħid hekk. Però issa naraw illum tista' tittestja ċerti affarijiet scientifically mhux fejn qabel kien kollu blind jew bil-sullum għandna testijiet u nispera illi u aħna dejjem lesti biex ngħinu lill-klabs f'kull aspett technical, physical, dejjem lesti biex nejnu l-klabs f'kull taswet fil-preparazzjoni ta' players tagħhom li huma wkoll parti bin-national team. Mela, ma nafx hekk għandix il-Jazzmod musu fuq il-linja. Mela, Jazzmod insellimlek, nitilqhom l-ewwel il-filmat sfortunatament li se jkun Alexandru ma l-affarijiet ġraw. Insellimlek Jazzmod is-sara tat-tajba. Is-sara tat-tajba lilek ukoll, Sandro. Mela, ismani, Jazzmod, ħanibda iva, ħanibda mill-ewwel insaqsik domanda sempliċi. Iddispjaċut kif konkludiet din il-partita, li konkludiet insomma, ġiet abbandonata l-partita bil-ġesti li ġaraw ma ġarax u anki bil-att li għamilt inti personali? Eżatt, l-ewwel ma nagħmel Sandro nsellem lilek kull panel li għandek u nsellem lit telespettaturi numerużi li qed jismawna llum. Jiena rajtu l-filmat, biss min jara l-filmat Sandro jgħidu il-madaf fidaw x'għamlu. Jien xtaqt nara il-filmat mill-bidu u l-lum mort ġibt il-loba sħiħa jien u nixtieq biex nibda niskuża ruħi ma l-uffiċjali tal-loba kemm tal-loba ta' nhar il-ġimgħa u nerfa' r-responsabilta kollha tal-inċidenti ninqalgħu. Biss jiena disappuntat bil-filmat għaliex il-filmat der tal-aħħar biss. Meta dak qis inti li meta tkeċċa din il-musu da xutti għall-ballun la fuq in-nies. Xutti għall-ballun in-naħal ara biex titkompla l-partita. Jekk naħseb rajtu inti. Rajtu. Meta inti tara l-logħba mill-bidu tara li tkeċċieli plejer. Tkeċċieli plejer ieħor. Tkeċċieli l-coach? Tkeċċieli l-coach. Il-kapten għala karta safra vilment biex fil-finali ma jilabx. Umbagħad tara l-ewwel 5 minuti tal-logħba meta li ħieb suppost kaċċilhom l-aqwa plejer li huwa plejer kbir minn hawn insellimlu l-ċellino biss il-ħibs mingħajru kienu jbatu. Għax kull meta kienu mingħajru aħna dejjem skurjajna, aħna għandna tim tfal ta' triq ġbartom mit-triq jiena u aħna labna ma' tim kollu international. Meta tara inti
ġiex players tal-Georgia International li daw is-sena l-oħra tagħna 10 b'xejn. Tara l-Cowen, tara l-Cellino, Jillian Zlu, il-Bjorn Christensen, il-Lima, daw riduna ma nkunux fil-finali lilna. Aħna kieku tkompliet il-logħba 33 seconds u kieku ġieħ is-sens komuni referi, aħna qaskenna biex nilagħbu fil-final. Bil-affari ġrat inna aħna f'Jannar meta jiena kont se nieqaf u inti ta' Sandro. U ċempluli ħafna dirigenti ta' klabs biex inkompli jiena, aħna referis ilhom kontrina. Jien f'Jannar qaskelli biex nilgħab il-knockout, inżilt bleżatt. Tajjeb ngħidu għall-benefiċċju tal-telespettatur ġas mod mużur jekk itkellmu dak fil-ground bil-top aħda li qed fiċ-ċirku bħalissa. Jiena Sandro kontra l-uffiċjali jiena ħaġa jien l-iktar li dispjaċut. Da tifel tefa ballun innaħa l-oħra. Da jiena s-sena l-oħra kon ġolot fej right players mux jixxutjaw il-ballun, jien right players jaqbdu l-parti tagħhom li l-parti tari opposti, jitfaw fliċken il-referi. Rajtom jena ukoll. Jitfaw dażbins, qed nikdeb Sandro. Rajtom jena ukoll. Lima konċ jiena f'qajt bibta referi biex jitħlu jistkennew u salvajtom jiena, niftakar kien Franco referi li ma konċ jiena u f'qajt il-bibta referis biex jitħlu jistkennew kienu jitħlu joqtlu għom daw. Daw ma jajdu għomx. U oħra, bħal mamel Dylan Musul li tefal ballun dak il-ħin, il-ħibs jien ġibt il-logħba qiegħda għandi bħal m'għandek int Sandro. Jien għandi l-filmat fil-5-3 il-ħibs ma fiha xejn daqshekk ta'. Plejer minn tagħhom qabad il-ballun u tefa'. Jiena għal dilbiċċa xogħol, jiena għal dilbiċċa xogħol nikkritika. Jien dilbiċċa xogħol biss nikkritikak li waddabt il-fliexkun li referi hemmhekk biss ma qbilx fiha. Il-5-3 Sandro, il-5-3 Sandro tal-ħibs ma jidhirx. Iva, ma jidhirx. Ismani, jiena rajt il-logħba darba darbtejn u l-highlights. Inti raġun f'kollox, ħlief meta waddabt il-fliexkun li referi li ma kellux jaqsam il-ġudu tullu li bil-fors kellu, li bil-fors kellu jabbandunada. Sorry waħda, dak mhux fliexkun, sorry waħda, li ara sewet mara jiena. Dik hija borża mimlija bl-ilma. Ore, tenna la. Ore, ok, ok. Ok, apologija, apologija. Niskużaruhi, niskużaruhi, niskużaruhi. Ma inti ħatta, inti ħatta, ma ġudu tullu, meta l-iżball, jekk kien ngħid kien iżball tinna ħata referi, ma mlux hu għax kien hemm żewġ referis. Per u għaddizzjoni. Jena mekk kienem missur bitri, għatlu għawek għaw erbu uffiċjali u tista' titkompla l-logħba. 33 sekonda kemm baqa' Sandro ta'. Inti Sandro, meta tagħmel erba' snin, tagħmel erba' snin sagrifiċċju, toqgħod nieqes inti taf għax kellek tim bħali inti u lajtar minn int. Inti kellek tim u taf, lajt me referi. Ekku. Meta tagħmel erba' snin, tibda mill-4 division, titla' champions, third champions, second champions. U titlemmek jiena qabel il-logħba taf xattilhom il-persijaj, għattilhom l-aħwa di bonus li qegħdin hawn aħna. Di bonus għattilhom ħallabu ma timtajjeb, għattilhom aħna wara l-logħba jiġri x'jiġri. Għandna parti għall-400 u uffiċjali tas-semifinali kollha. Mhux qed ngħidlek biftaħir biex ngħidlek feeling fl-ħadd. Jiena Sandro ħaġa nixtieq. Ikkonkludi jekk jogħġbok għaliex se jikkonkludi. Minuta biss tieni minuta. Alright. Jiena l-uffiċjali mhumiex adekwati għal hemmhekk. Jiena ħaġa ngħidlek jien is-sena l-oħra f'Jannar ġeluni nħallas 700 euro pulizija biex komplejna nilagħbu aħna u ħallasthom jien. Minħabba deċiżjoni, minħabba deċiżjoni tal-bord tad-disċiplina, minħabba li kien hemm disċiplina fil-konfront tal-plejers. Imma ifhimni, mhux plejers in-nies. In-nies. Imma meta jiena nhar il-ġimgħa qiegħed fuq il-bank indur lura. U nara security ta' bejn 76 sa nar qed fuq il-bank. Jaqbdek il-biki. Riqed fuq il-bank, qabad minn biki. Ok, Jezmon, nirringrazzjak ħafna. Li jikkontrollaw daw kinnis għar-referi. Jezmon, grazzi ħafna, grazzi ħafna. Nispera wkoll illi ma jkunx hemm. Jezmond, nispera wkoll ma jkunx hemm deċiżjonijiet illi jistgħu jipperikolaw il-parteċipazzjoni tiegħek personali fil-futsal għax naf kemm tħobb il-logħba tal-futsal u kemm infaqt flus u kemm investejt flus u kemm ġibt tfal. Nawguralek biss jekk hemm disċiplina tkun disċiplina ġusta u retta, però fisem dispjaċini se jkolli nikkonkludi, ħalli nikkonkludi bil-kumment li ħana millek personali.
nispera wkoll illi tieħu jekk tieħu disciplina fl-aħħar mill-aħħar ma taqtax qalbek għal fl-aħħar mill-aħħar il-futsal għandu bżonnok. U minn żbalja jerfa' responsabilità u affarijiet li jiġru u ma nkabbruhomx iktar minn hemmhekk. Grazzi il-Ġesmun Musu fuq il-futsal ngħid kelma qasira qabel immorru għall-Edver Break għandna update dwar is-sitwazzjoni tar-riżenja mblok tal-Kumitat Eżekuttiv. Il-Kumitat Eżekuttiv immexxi mill-President Donald Spiteri rriżenjaw madwar ġimgħatejn ilu wara il-bord tal-appelli tal-MFA mexxi minn Dr. Aldo Vella, avukat għataħħa favur Hibernians u għamel eleġibli għal-kumplament tal-kampjonat il-plejer Brazilian professjonali tal-futsal Celino Alvez wara din deċiżjoni rriżenjaw imblok minħabba l-pressjoni Donald Spiteri, Manuel Fenek is-segretarju, Vanessa il-teżorir u anke uffiċjali oħrajn, però l-perit Mark Burch huwa viċi-president kien irriżenja qabel il-bieraħ kien hemm laqgħa fil-disa ta' filgħodu bejn il-klabs mhux fil-preżenza tal-uffiċjali u kien hemm kunsens illi jerġgħu jiltaqgħu ż-żewġ partijiet u l-informazzjoni li qed taslilna hija illi ħajjippruvaw jikkonvinċu lill-tim ta' Donald Spiteri biex jerġgħu jitlu fil-karigi tagħhom għal ġiet tal-logħba u biex jittemm ukoll il-kampjonat u mbagħad issir eventwalment laqgħa ġenerali jew laqgħa ġenerali straordinarja. Wieħed jittama' wkoll din is-sitwazzjoni tal-futsal qed titranġa. Ma nafx mela għad kumment qasir ukoll dwar ma nafx fuq l-inċidenti. Le, xina rajt l-inċident hawnhekk u s-sinjur għamel 5 minuti jipprova jiġġustifika dak li ġara. Ma skuża wkoll. Le, skużani, jiena li rajt it-tim tiegħu skurja qed jifirħu. Il-frariq qed il-ballun fin-nofs biex jisir il-kika u plejer qabad u xxutja l-ballun. Ma nax fejn xxutja għax fil-film. Mal-ħajt. Ma jistax jagħmel għadik. U r-referi huwa obbligat illi jrih il-yellow card. Kif Kif ir-referi jrih il-yellow card rajt żewġ plejers jiġru warajh, skużani ta' totalment. Dina dak li rajt jiena s-sek forsi. Ma spiċċa referi qed jiġri għal ħajtu għax ħa deċiżjoni leġittima li kellu jieħu u jiġri għal ħajtu daw l-affarijiet ma naċċettom qatt. U mbagħad rajtu koll l-istinjon xi ma nafux fil-fatt li kien qiegħed bl-aħdar, mar fuq ir-referi li ħor tafalu. Referi li ħor xkellu xaqsa. Referi ħor ġudu tullu kien second referi u kellu jabbandona l-loba fuq deċiżjoni fuq stuqqa. Umaru għallu da għallu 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 proset biss iż-żewġ persuni biex nikkonkludu l-argument. Kienet storja wkoll li żvelajna wkoll fuq tvm.com.mt. Proset il-goalkeeper ta' San Juan, Matthew, li żamm ex-goalkeeper ta' nazzjonal li żamm ukoll persuna mis-supporters li jaggredixxi referi għamlu blok tajba ħafna ta' rugby u anke Matthew, goalkeeper ta' nazzjonal, ex-goalkeeper ta' nazzjonal, tabib Matthew. Bħalissa blanket kun jomu u anke li Louis Aġus li kien qed jissapporti għal San Juan u niżel iżhom lin-nies milli jibqgħu jiġru wara referi. Wara referi m'għandux ngħidu aggredi xew fl-aħħar mill-aħħar. Mela, ejja mmorru għal Edver Break qasir kif nitlura nkomplu bid-diskussjoni dwar it-timijiet nazzjonali ma' Robert Gatt u anki ma' l-President tal-MFA Norman Derman Damajo b'qgħu magħna. Dan huwa messaġġ promozzjonali, fakarkom li Powerade jagħtu l-opportunità sabiex persuna tmur Barcellona u tiltaqa' mal-plejer Andres Iniesta, plejer ta' Barcellona u anke ta' tim nazzjonali ta' Spanja, dan se jkun vjaġġ ta' jumejn fi Spanja speċifikament għal din il-laqgħa ta' kortesija ma' Andres Iniesta. Iżda parti hekk il-persuna se tagħna wkoll opportunità sabiex tara l-logħba ta' Spanja u x'aktar xukoll tagħmel bixxira it-tur ta' No Camp mal-istess plejer. X'għandek tagħmel biex tipparteċipi tħol fuq Powerade. .com.mt nizzel il-kampjun l-applikazzjoni printijaħ imla d-dettalji tijak u ibatu fil-address Powerade General Soft Drinks Company Limited Mars Industrial Estate u zidu kol tabella tal-fliċkun ta' Powerade. Partiċpaw f'din il-kompetizjoni ta' Powerade u għet mill-sponsors principali f'dan il-program u titlu bit-ċans li tiltaqgħu ma' Andres Iniesta. Meet and greet Andres Iniesta. How? Download your coupon from Powerade.com.mt. Fill in your details, attach any Powerade label, and send to Powerade, the General Soft Drinks Company Limited, Marsa Industrial Estate. 100 Sky Spirit Fitness Lounge gym vouchers also to be won.
Mela, fadlina madwar 20 minuta ma' Robert Gatto ma' Norman Darman indamaj un bat l-axar kwarta tal-program, xilu program sa' 11 naqsin kwart ma' Xavier Darmanino, Stephen Azzopardi, nitkellmu dwar il-finali tal-UEFA Champions League, però nitkellmu f'din 20 minuta dwar il-kampjonat in ġenerali, resume u anki dwar it-timijiet nazzjonali. Xtaqt insaqsik xi ħaġa fuq il-futbol tan-nisa, speċifikament dwar it-tim nazzjonali. Naf li inti wieħed mill-persuni viċin Pierre Brincat, inkwetat ukoll fuq is-sistema preżenti, però jidher li il-rit u l-kritika u l-korrespondenza li tissir mill-Assoċjazzjoni Maltija biex jinbidu l-affarijiet maħna ħana slonkien sfortunatament b'dal format li qed niltaqgħu dejjem ma' ġganti fil-futbol internazzjonali daw in-nisa li jilgħabu b'mod professjonali u aħna l-qas semi pro maħna. Ifhimni, aħna t-tim nazzjonali tagħna tibda li għamel avanzi kbar daw l-aħħar snin u sibna ruħna malajr, forse kbirna zejt fi spazju